Il-ħadd filgħaxija il-Partit Nazzjonalista kellu joħroġ stqarrija walli xi ħadd ħoloq grupp tal-Partit Nazzjonalista fuq WhatsApp u beda jibgħat messaġġi lill-attivisti nazzjonalisti. Il-grupp bl-isem ta' PN Plus beda jħeġġeġ lill-attivisti biex jabbona mal-grupp biex dak li jkun jirċievi xi forma ta' informazzjoni u aġġornamenti dak li jkun qed iseħħ fil-partit. Il-Partit Nazzjonalista saħaq li dan mhux grupp awtorizzat tal-partit u lanqas iċċetta l-WhatsApp ma hija pjattaforma awtorizzata mill-partit. Qal li l-Partit Nazzjonalista lanqas ma jiġbor jew jitlob xi dejta personali tal-persuni mingħajr il-kunsens personali u jimxi skont il-liġijiet fir-rigward tal-protezzjoni tad-dejta. Sorsi fid-Dar Ċentrali qalulna li s-suspetti ta' dawk lejali lejn Adrian Dalija mill-ewwel kien li stret kienet xi manuvra mid-deputati li sfiduċjaw lil Dalija 3 darbiet. Fil-fatt nies lejali lejn Adrian Dalija mill-ewwel kitbu fuq Facebook imħassba b'din il-manuvra. Persuna lejali lejn Dalija saqsiet min ħareġ dejta mill-partit. Arnita biswaba kbar hemm f'nofs dan l-attak fuq il-kap. Esponent ieħor kiteb, il-kunsilliera jixirqilhom ikunu jafu minn fejn il-grupp li qed isejjaħ lilu nnifsu PN Plus ġab id-dejta biex jagħmlu surveys li jxandru fuq it-Times u jintbagħtu l-messaġġi biex jiddaħħlu fil-grupp fuq il-WhatsApp.